Qed jitwettqu żewġ miżuri soċjali oħra mill-Baġit 2025. Bl-ewwel miżura tolqot lil pensjonanti li jirċievu xi forma ta' assistenza għal diżabilità jew pensjoni għal korriment fuq ix-xogħol u twaqfitilhom minħabba l-pensjoni. Bis-saħħa ta' wegħda elettorali u l-baġit għal din is-sena dawn se jibdew jirċievu pensjoni kontributorja u se jibqgħu jirċievu parti mill-ħlas li kienu jirċievu qabel. Minn din il-miżura se jibbenefikaw total ta' 467 persuna li llum jirċievu pensjoni kontributorja u qabel dan kienu jirċievu xi forma ta' assistenza. Dawn il-benefiċjarji fil-biċċa l-kbira tal-każi se jirċievu żidiet fil-pensjoni li varjaw minn euro u 14 ċenteżmu sa 13 euro u 29 ċenteżmu fil-ġimgħa b'effett mill-4 ta' Jannar li għadda. F'xi każi oħra se jkunu qed jitħallsu żidiet ogħla kif il-pensjoni tagħhom se tiżdied sal-livell tal-paga minima nazzjonali, sħiħa jew prorata. Miżura oħra soċjali li qed titwettaq mill-baġit hi dik li tolqot lil dawk il-kapijiet ta' familja li qegħdin fuq l-għajnuna soċjali minħabba li ma jistgħux jaħdmu u dan għaliex għandhom kundizzjoni medika serja. Dawn issa jistgħu japplikaw permezz ta' applikazzjoni ġdida li tħejjiet u bi proċess ġdid li qed jitnieda din il-ġimgħa. Il-Ministru għall-Politika Soċjali Michael Falzon tenna li fl-aħħar snin il-politika soċjali tal-Gvern immirat li mhux bistejn lil ħafna bħal fil-każ tal-pensjonanti u familji bit-tfal, imma wkoll il-gruppi żgħar ta' nies bħal dawn li se jintlaqtu b'dawn il-miżuri ġodda.